Jum wara liħor, ġimgħa wara oħra u ħadd mill-kabinett ta' Roberta Bela jew sansitra mill-Grupp Parlamentari Laburista ma jħoss il-ħtieġa li jerfa' liċken responsabilta b'rabta ma' deals dikjarati fraudolenti mill-qorti ta' 3 sptarijiet miljuni ta' euro il-insterqu minn but il-poplu. Il-Gvern Laburista tal-Vital Su Stewart xejn anqas minn 390 miljun euro mit-taxxi tal-familja Maltino Għawċejn. Flus li suppost kellhom imorru biex ilaħqu mal-obbligi mitluba lilhom mill-Gvern obbligi illi l-qorti sabet li ma tlaħqux. It-tnejn fil-Odu Net News staqsal il-Ministru Rodri Galdes li ilu membru tal-Kabinett tal-Gvern Laburista sa mill-2013 għalfejn dejjem ivvota favur il-Vital Su Stewart jibqgħu jingħataw il-flus minkejja illi l-obbligi ma bdewx jintlaħqu. Galdes issa wara 8 snin f'mowta totali jisħaq illi l-obbligi iridu jintlaħqu. Għalfejn sena wara oħra konti votajt favur illi jingħataw il-flus lil Stewart u Vitals. Il-Ministru kien ċar fid-diskors tiegħu l-obbligi li għandhom Stewart skont il-kuntratt iridu jiġu onorati. Matul il-jum tal-ħadd fuq is-Super One wara jiem sħaħ idur mal-lowża u jaħrab milli jwieġeb lil ġurnalisti b'mod ċarutont, Roberta Bela stqarr li se jitlob lil Stewart Healthcare il-flus lura ta' servizzi li ma twettqux minkejja li s-saftit ta' xurilu id-deputati parlamentari laburisti il-koll ivvotaw sabiex il-Gvern jagħti 80 miljun euro oħra lil Stewart u minkejja illi kienu konxji illi l-obbligi ma bdewx jintlaħqu. Net News inevitabilment staqsa għalfejn id-deċiżjonijiet ġusti ma teħdux matul 8 snin preċedenti 8 snin fejn matulhom il-Gvern ħareġ minn but il-poplu kważi 400 miljun euro. Per-Ministru huwa fiduċjuż kif konna ħriġna minn sfidi bħal Manival u sfidi oħrajn ħanieħdu deċiżjonijiet fuq dan il-każ. Imma d-deċiżjoni tal-fejn ma ħadtuhomx fit-8 snin illi għaddew anke pereżempju meta kien hemm it-trasferiment bejn Vitals u Stewart tal-fejn aċċettajtu li jsir meta Vitals ma kinux laħqu mal-obbligi. Nassigurak li l-Prim-Ministru Roberta Bela ħajħu d-deċiżjonijiet kollha flimkien mat-tim tiegħu l-Kabinett fl-aħjar interess tal-poplu Malti. Qed nistaqsi lilek li inti kont membru tal-Kabinett fil-perjodu kollu. Għalfejn aċċettajtu li l-flus jibqgħu jingħataw lil Vitals u Stewart. Mhux se jsir issa, għalfejn ma sarx qed ngħidlek. Diġà weġibtek. Intant, mistoqsijek xi ħadd mill-membri tal-Kabinett jew sansitra ex-membri u issa backbenchers u x'sejr jerfgħu responsabilità ta' emilhom, inkluż Rodri Galdes innifsu, il-Ministru ħarab milli jwieġeb. Xi ħadd ħajerfa' responsabilità? Diġà weġibtek. Ħajerfa' xi ħadd responsabilità. Nhar il-ħamis 16 ta' Marzu fis-6 ta' filgħaxija l-Partit Nazzjonalista se jorganizza protesta quddiem il-Parlament sabiex il-poplu jingħata lura il-mijiet ta' miljuni ta' euro b'mod totali lill-Gvern tal-Vital Su Stewart. Dakinhar se tkun qed tiġi diskussa mozzjoni importanti imresqa mill-Oppożizzjoni.